L-opinjonista Daphne Caruana Galizia ġiet arrestata l-bieraħ filgħaxija għaliex skont il-pulizija wettqet reat meta tellet blog ta' natura politika fuq is-sit elettroniku tagħha u dan fil-jum ta' riflessjoni. Membri mit-taqsima tas-CID, it-taqsima li tinvestiga l-omiċidi marru d-dar tagħha l-ħabta tad-9:09 ta' filgħaxija u talbuha biex tmur magħhom id-depo. Hawnhekk Caruana Galizia rrifjutat u qalet li ma rriditx tmur għax għandha memorji koroħ ħafna tas-CID. Wara dan intlaħaq bil li Caruana Galizia tiġi interrogata fl-assa tal-Mosta, jiġi interrogata mill-ispettur Kitarno. F'kummenti lil ġurnalisti wara l-interrogazzjoni, Daphne Caruana Galizia qalet li kien ovvju li kien il-Malta Labour Party li rrapporta għaliex l-artiklu in kwistjoni kien dwar Joseph Muscat. Now please tell me who on earth would have an interest in reporting me to the police and asking for my arrest because of an article about the leader of the opposition, if not the leader of the opposition himself or his political party. Għaluli arrestawni, għaluli rċevew complaint u arrestawni fuq bażi ta' complaint. L-opinjonista qalet li l-liġi li tirrigwarda l-jum ta' riflessjoni hi kompletament antikwata, speċjalment fejn jidħol l-użu tal-internet, filwaqt li rrimarkat kif min-naħa l-oħra ir-riklami u pop-ups ta' Joseph Muscat baqgħu jitilgħu fuq il-computers madwar Malta u Għawdex minn filgħodu sa filgħaxija. So when the police turned up with this warrant for my arrest, I said, fantastic. I said, when I go down to the depot in Floriana, am I going to find Joseph Muscat also under arrest? And they said, why? I said, well, every time I put on an internet site, I find his adverts, josephmuscat.com, right up until the evening. And as far as I know, he's not been arrested. Also, Labour Party candidates all discussing on Facebook and promoting themselves. But who gets arrested? Me. Qalet ukoll li f'dan il-każ il-pulizija kienet effiċjenti ħafna, tant li sad-9 ta' filgħaxija kien hemm mandat għall-arrest tagħha iffirmat minn maġistrat u nofsija wara l-pulizija ħabtula mal-bieb. My article went up at 7 o'clock in the evening, and 2.5 hours later, by 9:30, the police were already at my gate with a warrant for my arrest issued by a magistrate within 2.5 hours. Daphne Caruana Galizia argumentat li affarijiet bħal dawn m'għandhomx isiru f'pajjiżi demokratiċi, isir biss f'pajjiżi bħal Iran. Qalet ukoll li l-mument meta l-pulizija jmorru jħabtu fuq il-bibien tal-ġurnalisti ikun teddida diretta lejn id-dritt tal-libertà tal-kelma.